L-effett fuq kull settur kawża tal-imxija tal-COVID-19 huwa wieħed kbir. Ta' kuljum qed inkomplu nisimgħu b'numri ta' persuni li sfortunatament qed jispiċċaw bla xogħol. Misħarriġ li sar fl-aħħar jiem jirriżulta li tul din il-pandemija jaf ikun hemm 25,000 ruħ li jitilfu xogħolhom. Dan spjegah il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb f'kummenti lill-programm NetLive. Kejl tal-telf ta' impjiegi kien naqas, però kien naqas għal 25,000 mhux numru żgħir laqas. Ftit tal-ġimgħat ilu kienet saret kritika qawwija fil-konfront tal-ewwel żewġ pakketti mħabbra minn Robert Abela għaliex bihom xorta kienu se jitilfu l-impjieg tagħhom mal-50,000 persuna. Eventwalment it-tielet pakkett imsejjaħ mill-Prim Ministru bħala wieħed aggressiv naqas milli inkludi fih il-fuq minn 100,000 ħaddiem. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji u l-Ministru tal-Finanzi staqsejna lil propju Edward Cicluna dwar is-sensi u l-effetti fuq il-mijiet ta' familji. 25,000 persuna f'pajjiżna se jispiċċaw bla xogħol. X'se jagħmel il-Gvern dwar dan? Għalfejn tibqgħu ma tridux tiltaqgħu mal-unions tal-ħaddiema fl-Ermal tal-ftit ġimgħat dawn se jispiċċaw bla xogħol nies li ilhom snin twal f'servizz mal-Ermalta però l-Gvern ma jridx jiltaqa' magħhom. Grazzi. Jiena nista' nwieġeb fuq il-parti tiegħi u ministri oħrajn iwieġbu fuq il-parti tagħhom. F'din l-istess konferenza tal-aħbarijiet għalkemm ma kienx is-suġġett diskuss u għalkemm l-ebda ġurnalist ma staqsa xejn dwar dan, il-Ministru tal-Finanzi attakka lil kollega tiegħu Ian Borg għal nuqqas ta' miżuri meħuda fis-settur tal-kostruzzjoni. Il-problema m'għandix taqsam mal-COVID, hija kwistjoni il-mod kif nirregolaw aħjar dan is-settur illi nistennew illi iġib ruħu aħjar milli wieħed fil-fatt qiegħed jara madwaru. Jiġifieri il-COVID forsi qegħdin billi kulħadd qiegħed ġewwa jinnota iżjed tfisser il-ħsejjes għal min kun qiegħed daru. Nisperaw illi din il-problema niffaċċjawha bħala problema tagħna, problema nazzjonali biex ngħidlek. Kien Kutajer, Net News.